Iż-żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà hija realtà ta' bosta Maltin u Għawċin u għalhekk Gvern ġdid nazzjonalista sa jaħdem sabiex aktar persuni jkollhom l-opportunità li jsiru sidin ta' djarhom. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Ivan Bartolo, Albert Buttigieg u Bernice Bonello. Fid-dawl tal-fatt li bosta huma dawk li mhux ilaħqu mal-ħajja wisq anqas jinvestu fi proprjetà sabiex irabbu il-familja tagħhom. Ivan Bartolo spjega li pajjiżna ra żieda ta' 5.2% fil-prezz tal-proprjetà sal-aħħar tal-2024. Iżda minkejja dan il-pagi f'pajjiżna baqgħu ma qolux, bir-riżultat li bosta persuni mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Wisq anqas jirnexxilhom jikru jew inkella jixtru saqaf taħt xiex jgħixu. B'Ivan Bartolo jispjegalu quddiem dan kollu il-Gvern Laburista jibqa' jiftaħar b'ekonomija soda, ġid li jidher ċar li mhux jitqassam ma' kulħadd. Quddiem dan kollu il-Gvern jibqa' jiftaħar li pajjiżna għandu bażi soda, ekonomija b'saħħitha, imma liema torta, liema ġid mhuwiex qed jitqassam għand kulħadd, liema ġid illi sfortunatament iż-żgħar, iż-żgħir, il-vulnerabbli mhuwiex jilħqu, mhuwiex imissu. Min-naħa tiegħu Albert Buttigieg spjega li persuna single f'Malta li għandha salarju medju żgur ma tistax tixtri proprjetà li tiswa minn tal-inqas 171,000 euro, hekk kif 95% tal-proprjetà fis-suq ta' pajjiżna tiswa aktar minn hekk. Bħalma koppja bidħul medju wkoll issib diffikultà. Dan iwassal għal numru ta' deċiżjonijiet diffiċli li jridu jittieħdu mill-familji Maltin u Għawċin, fosthom li jdumu aktar biex ikollhom it-tfal. L-età medja ta' min iġib l-ewwel tarbija hija bejn 32 sena u l-35 sena. U għandna każijiet ukoll anka kellna każijiet fit-2024 ta' 40 sena. U waħda mir-raġunijiet li huma jġibu hija għaliex irrid ikolli l-ewwel il-dar, irrid ikolli l-post fejn nilqa'. Issa li wieħed ikollu t-tfal ta' dik l-età jista' jkun hemm komplikazzjonijiet fuq livelli oħrajn. Ix-Shadow Minister Bernice Bonello elenkat il-fatt li l-prezzijiet tal-proprjetà huma fost l-aktar affarijiet illi jinkwetaw liż-żgħażagħ. Fejn spjegat ukoll li ż-żgħażagħ huma nkwetati fuq il-fatt li fl-aħħar snin pajjiżna ma rax niċċeċ ekonomiċi ġodda u għaldaqstant raw nuqqas ta' opportunitajiet ta' xogħol. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex iż-żgħażagħ u l-familji jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Aħna bħala partit qegħdin inkomplu naħdmu u nitkellmu fuq dawn il-preokkupazzjonijiet mhux biss taż-żgħażagħ imma l-problema tal-housing taffettwa ħafna nies mhux biss iż-żgħażagħ, però minn aspett ta' żgħażagħ aħna qed naħorġu b'sett ta' proposti għaliex aħna fl-aħħar mill-aħħar irridu li ż-żgħażagħ tagħna ikunu finanzjarjament indipendenti. Huwa fid-dawl ta' dan kollu li x-Shadow Ministers elenkaw il-miżuri proposti mill-Partit Nazzjonalista. Fosthom għotjiet ta' skemi u għajnuna għal first time buyers, tnaqqis ta' taxxi fuq xiri ta' proprjetà għal min ikun taħt ċerta età. Skemi ta' self brati aktar favorevoli għall-ewwel xiri, pjanijiet biex jinħolqu aktar proprjetajiet affordabbli f'żoni apposta għall-ewwel xiri. Għotja ta' 25,000 euro lil first time buyers, kollaborazzjoni mal-banek biex jipprovdi self brati aktar favorevoli, titneħħa jew titnaqqas it-taxxa fuq l-ewwel 200,000 euro tal-valur tal-proprjetà għal first time buyers. Aktar kontroll u regolament fuq is-suq tal-kera u identifikazzjoni ta' artijiet pubbliċi biex jimbnew żoni apposta għal proprjetà affordabbli għal first time buyers.